Mela, nsellmilkom l-ewwel nett sa fl-aħħar ninsabu f'pożizzjoni illi nistgħu wkoll nikkummentaw ftit il-logħba ta' nhar is-sibt kif jgħidu għamel fredda imma qabel ma nibda żewġ osservazzjonijiet żgħar li xtaqt nagħmel. Qabel xejn illum tħabbret ukoll il-mewt tal-eks President ta' Milan, Silvio Berlusconi, fil-fema tiegħi Milan tilfet isem illi għamel għab ħafna suċċessi lejn din il-belt. Nixtieq għaldaqstant anki jekk rivali imma għax l-edukazzjoni jekk titlob nofri l-kondoljanzi tiegħi lis-supporters tal-Milan għal mewta tal-presidentissimo tagħhom fuq hekk ukoll ċomba għandu joħroġ video iżjed il-qudiem fejn fih ukoll ser jkun jista' jidħol fid-dettall fit-tislima tiegħu lejn Berlusconi. Tieni osservazzjoni li xtaqt nagħmel hija illi illum kienet il-ġurnata u l-ħin opportuni li noħorġu l-video. Avolja kien hemm min nhar is-sibt supporter ta' Juventus illi baqa' jinsisti li l-video li tjaraħ live. Sfortunatament dan ma setax isir minħabba diversi raġunijiet. Tajb ngħidu wkoll li anki kieku irbaħna Champions League il-video xorta kien se joħroġ il-lejla. Hija ħasra wkoll illi minkejja l-avviżi illi nagħmlu ishom mhux kulħadd jagħti każ dak li nkunu qegħdin ngħidu aħna imma jrid jisma' biss dak li jaqbel lilu u dan imur mal-argument ta' nuqqas ta' rispett li wkoll kemm il-darba kelli l-argumenta fuq u konnessjoni sfortunatament ma' supporters tal-Juventus minn kien biex intikom incident fuq daħal saqsini meta ħireġ fil-live qedlu ħireġ illum għafżajninkom għal darba tnejn tlieta baqa' jinsisti illi il-video kellu joħroġ illum qedlu ma nistgħux bil-prudenza kollha. U mbagħad beda jipparla fil-vojt u kelli nagħmel li ma rridx nibblokkaħ li ma nħux pjaċir. Aħna jkollna l-ħinijiet tagħna, nkunu rridu naħdmu l-videos, nkunu rridu nippreparaw kollox, għal dastant ma nkunux nistgħu noħorġu den. Apart il-fatt li jiena kont Milan nhar is-sibt stat ħassejt illi kien ikun iktar opportun kieku niġi Malta u mbagħad nitkellem bil-kwiet fuq din il-logħba kif fil-fatt ser nagħmel. Għandna xi ngħidu fuq il-logħba Manchester City Inter ħbib tiegħi. Jiena issorprendejt ruħi mill-wirja tal-Inter għaliex jiena min semani nitkellem fuq din il-logħba l-biża' tiegħi kienet illi ħalandu sħabu kienu ħajġru bina ituna tlieta erba' viva l-kappillan u t-tazza titlaq lejn Manchester l-Inter umiljata. Il-tazza marret Manchester u hawnhekk nixtieq nifraħ lill-membri tal-Manchester City Supporters Club Malta u s-supporters ta' Manchester City illi ta' din it-tripletta fuq hekk se nitkellmu nhar il-ħamis waqt il-programm botta u esposta. L-Inter m'għandniex nilmentaw tajna daqskemm lajna u l-iktar ħaġa li oġbitni kienet il-fatt illi iva s-City ħadu t-tazza, iva s-City ħadu tripletta, imma seranno sodata, għat anki wara l-lajna l-gowl, loose ball, li naħseb kien l-unika ċans li tajnihom is-City. Għajna ntuhom u bqajna nippruvaw nagħmlu li nistgħu biex nġibu draw. Jiġifieri wirja impeccabli mill players tal-Inter li baqgħu sal-aħħar jippruvaw iġibu xi ħaġa d-dar. Issa vera li bidejna vojta minn Istanbul imma a testa alta jien ħanajda d-darba. Jiġifieri u kif a testa alta. Tliet players li nixtieq insemmi
f'dan l-istadju, ħanibdew bil-protagonisti l-iktar pożittivi. Acerbi illi rnexxielu lil Haaland iġibu 0, Barella u Brozovic illi ħadmu kemm setgħu f'nofs il-ground, jirqu l-blalen. Li forsi nixtieq niddiskuti f'dan l-istadju huwa fatt illi smajt u li dejjaqni ħafna. Il-fatt illi weħel Lukaku reġa' mat-telfa, ma da u Lautaro, ma nibda fuq Lukaku, għax ħlif Lukaku u li kieku, u mhux li kieku ma bdejtx nisma' x'irtu jagħmel. Kien sfortunat illi meta ħalaqat dik id-daqqa ta' ras dima l-kol ballun reġa' ġie fuqu, ma seta' kien kwalunkwe. Jiena m'għandix nirrekrimina, anzi, jekk vera rridu nirrekriminaw, Lukaku kellu jibda minkejja l-fatt illi Inzaghi reġa' ta' fiduċja l Dzeko, għax kif daħal Lukaku li rajna nafsu, jiġifieri jien min qed iwaħħal f'Lukaku mhux qed nifhem ir-raġunar tiegħu, jiddispjaċini. Lautaro għamel dak l-iżball, ma xorta ma nħoss li għandi joqgħod nippunta s-swaba wara din il-finali l-aqwa. Għaliex kulħadd ta' sew minn ftit, minn ħafna, forsi ċaranoglu kien qed iħoss l-emozzjoni li qed jilgħab il-finali ġewwa daru, fil-fatt il-Gazzetta dello Sport tagħtu xi 5 minn għalija. Lautaro għamel dak l-iżball, imma rajna ħafna plejers jagħmlu l-iżbalji, diri u pruvaj il-lobby jaħflok qassa. Affarijiet li jikru. Brian Vella ta' Lautaro mhux żball imma egoizmu ma' attakkant. Kaku xogħlu, jiġifieri jiena Brian ma nwaħħalx f'Lautaro laqqas ta' volli kemm qed jgħidu Lukaku u Lautaro nfakkurkom li qegħdin b'xandira diretta min irid jitkellem jista' jitkellem. Jiġifieri volli anki l-qatna l-lastaħim minnhom ix-xorti ma kienx magħna, imma nerġa' ntenni ma nistgħux inwaħħlu f'Tizju, f'Kajju u f'Sempronju. X-xorti ma daħqitilniex, imma irridu nkunu sodisfatti bil-wirja li tajna. Kombinazzjoni Marċinjak, l-uffiċjal Pollak, illi kif smajt ħajmexxi l-logħba hu ħadd qata' f'imsarni hemm ħadd tal-qata f'imsarni. Sur supporter Juventin illi tħall tgħidli tħall tparla fil-vojt is-sibt. Arbitraġġ disgrazz. Kont qed nistenna illi kont se nagħmel porkerja ta' arbitraġġ mingħand Marċinjak, jiġifieri. Li forsi wkoll nixtieq nikkummenta fuq il-logħba, l-logħba kienet taqra ma' stufit, bdejt narhom ħafna jqasmu l-blalem l-art, flok tipprova tarmi l-fuq u taqbad lid-difensuri, biss mill-ġdid m'għandniex ingorru mill-wirja qed nara diversi messaġġi Daniel Xkembri wara Lukaku kien hemm difensur tas-City probabbli ma kienx jidħol il-ballun xorta waħda dejjem min irid iwaħħal f'Lukaku. Lukaku m'għandux tort, ja ħasra. Antoine Buġeja Bonit, meta rbaħna fraħna flimkien u meta nitilfu flimkien. U żgur li l-plejers tagħna taw li setgħu minkejja li labna kontra l-aqwa tim fl-Ewropa u mhux dik biss nżid Antwan. Ġibna l-Gwardjola l-kub teħħel minnhom biex tara Voldiri da, tant kien imwerwer minna l-impra literalment spiċċa l-kub teħ, Voldiri inkompli nsaħħ l-argument illi rajnilhom f'wiedhom l-City biex ħadu trebil. Kajl ċilja x'tikkummenta fuq il-Juventini li jikkummentaw fuqkom fuq il-finali, ifhimni. Meta jitilfu huma jibbutjaw l-interessi. Meta nitilfu aħna jibbutjaw il-Juventini u l-Milanisti. Meta jitilfu s-City tal-Manchester United jitkellmu tal-Liverpool u viċi versa. Jiena Kajl bħalma dejjem ngħid, ċista tilmet illi d-diskors jibqa' fil-ground u ma mmorrux personali. Volli da ovvja ħajfirħu, dana mur ġibhom kieku maħna Champions League. Ma rbaħniex, ovvjament se jfirħu xi ftit huma. Għandri messaġġ huwa kumment illi mhux se ngħidlu relevanti, ma jiena bniedem illi l-ovvju ma tantx inħobb ngħidu għalkemm fuq il-Juventus l-unika ħaġa li issa rridu naraw
dik il-famuża sentenza madika biċċa tagħhom u mbagħad eventwalment jikkummenta Mark fuqha. Konsiderazzjonijiet finali għal dan l-istaġun. M'għandniex xingol fuq l-istaġun tal-Inter, forsi l-fatt li tlifna 12 logħba fil-kampjonat, imma meta tqis li ġibna ġifnazzi Superkoppa u Koppa Italja u minn fuq minn ġibnihom. Wasalna finali ta' Champions League kontra kull mistenni. Ma naħsibx li għanna najdu li kien staġun ħażin, anzi kien staġun tajjeb ħafna. Seta ġara Lukaku u Brozovic in full fitness matul l-istaġun kollu ħadd ma jaf, ma forsi stajna anki niġġildu l naqriżjat li Napli imma kien staġun tajjeb. Ma rridux ninsew li aħna l-inqas irbaħna ġiex tazzi. Ħaddieħor Pastor Stifa Bella li qed narah jitħaq għal kummenti li qed nagħmel jiena jew spiċċa bidejh vojta jew spiċċa tilha u niżel it-taraġġ tal-qorti voldiri aħjar minn ħaddieħor morna żgur din is-sena. Issa però eh, li rridu naraw x'ser jiġri l qudiem. Però qabel xejn, anki forsi ħalli neħja wkoll di minn fuq l-istonku, il-plejer tas-sena għalija u għaw samru kontra l-kurrent u nisab ċert li ħankunu ftit interestin seqlu miegħi. Għalija personali huwa Acerbi, se ngħid għaliex. Dal-plejer ħadd ma jridu l-ewwel wieħed jien. Suppost kellu jibda bħala riserva ta' De Vrij. Spiċċa ħadlu postu. Staġun impeccabli tal-iżbal ta' kontra l-Lazio. Fil-finali irnexxielu jikkancella letteralment il-ħalat. Plus illi meta ġie Malta kien l-iktar plejer disponibbli ma' nas-supporters. Għaldaqstant fil-fema tiegħi għalhekk il-plejer tas-sena għalija se jkun Francesco Acerbi din is-sena. Il għaliex għal dawn ir-raġunijiet. Issa naf forsi hawn ħafna li mhux se jaqblu ma' din l-għażla, feel free li tgħiduli min skontkom huwa l-aqwa plejer tal-Inter u mbagħad niddiskutu minn hemm. Però jien il-vot tiegħi imur għal Acerbi. Mark Xkembri, nsellimlek Mark. L-Inter li għandhom l-iktar timazzjon fis-serja kif qed ħares lejha fil-fatt kont ġej għalija di Mark. Issa fidejn Zhang li jagħti il-flus li hemm bżonn lid-direttore biex jarmalna tim ħalli inkomplu inkunu żjed kompetittivi. Għax mhux inbilli wasalna Istanbul, issa rridu nkomplu nibnu ħalli għalmenu nġibu dik it-tieni stilla fl-istaġun li ġej. Biex ħanamel pjanijiet għal objettivi għal-issa xi qed nara kif se żviluppa is-suq ta' trasferimenti. Żgur li hemm bżonn però ġiex difensuri ċentrali, wieħed flok dak il-merċenarju li telaq lej Pariġi u rridu ieħor riserva żgur, għax bil-rispett kollu D'Ambrosio qed jikber u anke Acerbi qed jikber. F'nofs il-ground rridu investiment bis-saħħa, qed jissemma Sergej Milinkovic Savic li huwa plejer li joġobni immens, u rridu mill-inqas tliet attakkanti. Jiġifieri u idealment ma nneħħu lil ħadd. Jekk għandna nissagrifikaw, forsi plejer li naħseb qed nara li jistgħu jkunu sakrifikabbli fil-fema tiegħi huma Brozovic u Dumfries, imma still dawn iridu jissaħħew bi plejers aħjar. Fidej id-direttore issa fuq kollox fidej Zhang li jagħtih il-flus li hemm bżonn biex nkomplu narmaw. L-aħħar ftit kummenti Klomar Brinkat naqbel ħafna li Acerbi jkun plejer tas-sena u għara jimpoġġi lil-Onana illi wkoll fil-finali kellu ġil sejf sajbin u Mkhitaryan ukoll kwit u nexxielu jirbaħ posta titolari naqbel ħafna miegħek Klomar. Michael De Bono jidher li huwa supporter ta' Milan hawnhekk. Michael, kemm infakrek illi fimni. Irbaħna tliet derbis minn erba' minn fuqkom imma ovvjament fuq l-istaġun tal-Milan mhux se nkun jien se nikkummenta. Joey Bimbi
kemm il-finali tilfu Inter u kemm il-finali tilfu Juventus. Inter jiena jidhirli illi tilfu ehm, eh, din hija t-tielet finali jidhirli li tilfu Inter ta' Champions League kontra Celtic, kontra l-Ajax u kontra issa kontra City. Kerstin Dimek, tlet attakkanti u majna kulħadd, ġifiri seba' attakkanti, le Kerstin. Aħna Voldiri qed nipproġettaw, issa rdunaw se jiġri bid-dil ta' Lukaku. Lukaku jrid jibqa' għal stant nemmen illi xi ħaġa nirranġaw. Zeko, jiena bil-rispett kollu leħ, ngħidlu grazzi ta' kollox u nneħħih. Jiġifieri, sentej tagħna missa qebla ta' Kontrezeko. U Korrea fimni. ehm, The sooner he's out, the better. Vuol diri, għammi għandek raġuni li ma jetx il-ples li jridu jitneħħew, Kerstin. Għannek, vuol diri tajjeb illi indikajt li wkoll. Jiġifieri, però dawk huma fil-kliem ieħor l-attak tal-interess sena d-dieħla fil-fema tiegħi jrid ikun. Lautaro, Lukaku, żewġ plejers riserva, issemma fil-fatt Skamakka, u il-ħames attakkanti nħalli l-Karboni, l-Arġentin tal-Primavera. Jiġifieri, Xavier Pavija għaxar mill-plejer li marridu ħadd Simone Inzaghi, jiena li hija top player ta' dan it-tim huwa l-coach li anke f'mument diffiċli kellna rnexxielu jirbaħ Koppa Italja u jitla' finali ta' Champions League. Inzaghi naqbel miegħek Xavier, għalkemm issa fuq Inzaghi eh, it-test se jkun is-sena d-dieħla fis-sens illi jien qed nixtieq li jitgħallem mill-iżbalji li ħafna l-kampjonat forsi nġibu dik it-tieni stilla il għaliex ifhimni kun ta' prestiġju għalina. Kloma, Firmino b'xej joġbok għalla volja mir-Real interessat fuqu, il-problema Kloma hija li jew Firmino jew Lukaku. Issa ma nafx, għażel inti min trid. Jiena lija big Rom all the way. Jiġifieri. Naraw naqandik iżjed messaġġi, però jiena min-naħa tiegħi dak li jekk kelli xi ngħid. Forsi nota żgħira jiena nhar sibt tkun qed tara l-finali ġewwa San Siro, kien hemm atmosfera tajba, konna madwar 46,000, l-atmosfera bdiet minn filgħodu minn Pjazza Duomo fejn kien hemm diversi ċelebrazzjonijiet. All in all naħseb illi minkejja l-fatt illi dak il-beżżej ta' Sintħu għalqilna Pjazza Duomo, xorta waħda kien hemm atmosfera tajba f'San Siro u stajna nassistu għal din il-finali flimkien jiġifieri mill-ġdid ħassra ir-riżultat. Firmino flok Dzeko iva, però mbagħad Kloma ma rridux ninsew il-fattur finanzi illi dik li qed beżżana ħafna jiena. Għalkemm issa suppost il-cash ġbarna biżżejjed cash u rridu naraw minn ġej sponsor ukoll għas-sena d-dieħla. Mela, James Side, Lukaku nsewħ jiddependi minn Pochettino. James Side, Lukaku kellem il-Pochettino u diġa għallu jiena rrid nibqa' mal-Inter. Voldiri, issa l-problema tiegħi fuq il-kwistjoni ta' Lukaku hija jekk iċ-Chelsea jgħidulna jekk tridu Lukaku irridu l-Onana. U għaw jiġu l-problemi. Rigward Gowler, għal flok Handanovic qed jissemma Vicario, Gowler tajjeb ħafna, l-Gowler tal-Empoli. Tajjeb li jkun hemm ġiex Golders li alternaw għax anke din is-sena naħseb li kienet taġit naħseb li kienet taġit il-fatt li rajna ċertu logħbiet il-Handanovic sara l-Onana biex Onana wkoll ikun in full fitness għal logħbiet illi joddu. Mela, jiena naħseb illi għalissa ser nieqaf hawnhekk. Infakkarkom illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser jkun anke disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għal daqstant tinsewx tidħlu hemmhekk taf subscribe biex ma titilfu xejn mill-kontenut illi noħorġu bħala kontenut viżwali. Issa, til-ġimgħa qed nistennew il-video ta' ċomba rigward it-tislima tiegħu lejn Silvio Berlusconi. Mbagħad nhar il-ħamis ser ikollna l-aħħar programm mis-sensiela botta u risposta fejn ser ħanet niddiskutu il-tazzi Ewropej, ser ikollna rappreżentant mill-Manchester City Supporters Club, ser ikollna wkoll supporter ta' West Ham u wkoll supporter ta' Roma li magħhom ħaniddiskutu l-tazzi. U mbagħad l-aħħar programmi li fadlilna qabel ma morru għal waqfa tas-sajf
Infatti wara t-tellieqa tal-Kanada ikollna l-analiżi tal-Grand Prix u f'22 ta' Lulju li ġej Mark Schembri ikun qed imexxi l-programm verdett finali fejn u l-YouTubers l-oħra kollha ser ikunu qegħdin jiddiskutu dan l-istaġun. Jiena l-darba se nkun qiegħed barra l-kollox gallerija nħu ħsieb immexxi u konna nagħtu naqra l-ispazju dovut il-YouTubers biex jalqu l-istaġun huma. Jiena issa m'għandi xejn xi nżid iżjed, grazzi tal-li segwejtuna matul dan l-istaġun. Messaġġ finali lill-partitarji tal-Inter għaw għandkom l-aħwa. Vera tlifna ma għandna ħafna pożittiv xi nġibu minn Istanbul. Nisperaw li d-diriġenza, speċjalment Steven Zang il-President, eh, jgħin finanzjarjament biex nkunu nistgħu nkomplu nibnu għall-istaġun li ġej. Il-lejli tajjeb, ħudu ħsieb u sempre forza Inter.